Bi pjaċir illum inħabbar illi il-kandidatura tal-Partit Nazzjonalista flimkien mal-Partit Demokratiku ser tkun ta' 110 kandidat. Għal-Partit Nazzjonalista dan huwa rekord ta' kandidati li qatt kellna għal-kampanja elettorali għal-elezzjoni ġenerali. 99 ser ikunu kandidati ġejjin mill-Partit Nazzjonalista fil-waqt li 11 il-kandidat ser ikunu kandidati ġejjin mill-Partit Demokratiku illi kollha flimkien il-110 ser ninaqdu flimkien u fuq il-karta tal-vot ser inkunu taħt il-Partit Nazzjonalista. Jiena nixtieq pubblikament insellem u nirringrazzja lil Godfrey Farrugia għal din id-deċiżjoni illi ħa u nilqgħu f'din il-forza bidejja miftuħa. Din il-forza nazzjonali hija mibnija fuq idea. L-idea illi l-politika f'pajjiżna ma tibqax mibnija fuq il-firda, fuq id-diviżjoni u fuq il-konfrontazzjoni jew fuq the winner takes it all. Imma inbidluha. U l-politika f'pajjiżna issir politika mibnija fuq id-dialogu, fuq il-ftehim, fuq il-kunsens. Huwa b'saħħtu min kapaċi jasal għal ftehim u mhux min kapaċi jiddetta. Il-kultura f'pajjiżna illum hi jew forsi sal-lum kienet illi il-politika għandha titmexxa minn xi ħadd li huwa kapaċi jgħajjad u jsabbat. Jien m'iniex dik it-tip ta' mexxej. Jien tip ta' mexxej illi il-politika nibniha fuq id-dialogu, fuq il-ftehim, fuq il-kunsens. Jien f'dan nara saħħa u f'min jippretendi li tgħaddi tiegħu biss nara djufija kbira. F'dik is-sitwazzjoni ta' maltemp fid-dinja l-iżjed żewġ ekonomiji illi kienu għaddejjin irrankati fl-Unjoni Ewropea kollha kienu il-Ġermanja u Malta. U allura jiena ngħidlek, jekk il-Partit Nazzjonalista kien kapaċi imexxi l quddiem b'suċċess l-ekonomija ta' pajjiżna fil-maltemp, kemm aktar u aktar huwa kapaċi jmexxi l-ekonomija b'suċċess fil-bnazzi ekonomiku illi hemm bħalissa. L-ewwel ħaġa li nagħmel din l-iskema hi li nnaddafa mill-ħmiġ li tefa' fiha Keith Schembri. U t-tieni ħaġa li nagħmel hija li nirrevedi l-kundizzjonijiet tagħha.